Is-somma finali 668,280 euro. Kienet din iċ-ċifra sabiħa li rnexxiela tiġbor Caritas Malta fil-maratona ġbir ta' fondi bit-tema Maratona ta' mħabba bil-qalb li xandret matul il-ġurnata tas-Sibt fuq Net Television u stazzjonijiet oħrajn biex tkun tista' tiffinanzja l-għajnuna li toffri lil persuni fil-bżonn bit-tama li jħorġu mill-vizzi errieda. Waqt din il-maratona pparteċipaw ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Martu Anne-Marie u waqt intervent li għamel saħaq dwar l-importanza tal-Caritas fis-soċjetà Maltija. Għaliex għenet lill-eluf minn quliet il-familji Maltin u Għawċin jerġgħu jitwildu mill-ġdid u jingħataw it-tieni ċans f'ħajjithom. Kemm huwa importanti li bil-flus tagħkom, bil-ftit, min bil-ħafna ikun jista' jgħin ħalli aktar servizzi mhux biss fil-qasam ta' droga, imma diversi servizzi li toffri l-Caritas tkun qiegħed tgħin lil min jaqa' jerġa' iqum. Llejla huwa mod kif ninaqdu, kif ninħabbu, kif nanqu lil xulxin biex din l-organizzazzjoni l-Caritas li ilha 20 ta' snin ilha tal-inqas 35 sena tagħmel dan il-volontarjat inkunu nistgħu nsaħħuha ħalli tkompli tagħmel il-ġid. Min-naħa tiegħu f'kumment lil Net News, id-direttur tal-Caritas, Anthony Gatt, esprima l-gratitudni lil poplu kollu għal ġenerożità li se tmur għas-servizzi kollha li toffri l-Caritas bla ħlas, kemm fir-riabilitazzjoni tad-droga fost l-adolescenti, in-nisa u l-irġiel inkluż il-ħabsin, iżda mhux biss. Bħal meta ngħidu sitwazzjoni tal-familja diffiċli jekk hemm separazzjoni, jekk hemm telfa ċertu kondizzjonijiet mediċi bħal epilessija, persuni li jiġu fi bżonnijiet materjali għax intilef ix-xogħol jew ġara xi ħaġa fl-inkam fil-familja li jiġu darhom mal-ħajt minħabba l-użura pereżempju. Jiġifieri taħdem ħafna wkoll dal-aħħar fis-sitwazzjoni tal-COVID ukoll saħħaħ ħafna l-ħidma fin-netwerk mal-parroċċi biex nippruvaw ukoll nassistu lill-parroċċi fil-ħidmiet soċjali tagħhom. Daw il-fondi ħajkomplu jissapportjaw din il-firxa ta' servizzi u aħna jisu hemm skop partikolari nippruvaw nilħu l-ifqar fost il-fqar. Id-direttur tal-Caritas irringrazzja lid-dirigenti tal-istazzjonijiet kollha tal-li din il-maratona sedet tixxandar kif ukoll il-volontiera, lill-istaff u lill-kru li ħadmu volontarjament biex jilħqu lill-bniedem fil-bżonn.